Li kieku l-abort daħal fil-liġi ta' pajjiżna jiena kont les li nirreżenja, deċiżjoni li kienet toħloq riperkussjonijiet kbar hekk kif il-pajjiż kien jispiċċa bla president. Hekk sostna l-President ta' Malta George Vella waqt intervista li kellu fuq il-programm Andrew Azzopardi on RTK 103. Waqt din intervista l-President tkellem fuq diversi temi fosthom l-ambjent, il-leġiżlazzjoni tal-kannabis, il-ġudikatura, il-mudell ekonomiku, il-gwerra fil-medda ta' Gaza fost affarijiet oħra. Meta kien mistoqsi dwar l-kwistjoni tal-abort il-President George Vella sostna li kien les li jirreżenja tant li jagħmel dak kollu possibbli sabiex ix-xogħlijiet fi-residenza privata tiegħu jkunu lesti fl-iqsar żmien possibbli. Inti kont lest tirreżenja kieku Bla dubju. Matul dak il-perjodu imkien ma' mill-dikjarazzjonijiet pubbliċi. Prokurat kien jaf il-pożizzjoni tiegħek x'kienet, inkluż il-gvern, ovvjament. U meta kien qed tinħema u titbiddel il-mozzjoni, ovvjament jien kelli għajnejja fuq li kien għaddej u kont qed nittama illi ma naslux għal deċiżjoni li jien kolli nirreżenja. Il-President Vella tkellem ukoll dwar il-mudell ekonomiku fejn qal li rridu naraw jekk se nfasslu mudell ekonomiku aħna jew naħdmu skont kif jiġi u qal li diversi setturi f'pajjiżna jiddependu fuq il-mudell ekonomiku li qed iħaddem fil-waqt li jirrimarka li pajjiżna mhux qed jiflaħ għal din l-isplużjoni fil-popolazzjoni. Jiena nemmen li wasanna f'pożizzjoni fejn hawn wisq densità ta' popolazzjoni. Jiġifieri it's not healthy li nkomplu iktar. Għax hekk nkomplu nżidu, rridu nżidu iktar strutturi, iktar bini, iktar infrastruttura, u mbagħad anke strain fuq il-problemi tal-edukazzjoni, tas-saħħa, tad-drenaġġ, ta' kollox. Meta mistoqsi fuq il-problemi li qed taffaċċja l-ġudikatura l-President qal li matul l-aħħar snin ix-xogħol tal-ġudikatura żdied b'mod sostanzjali. L-ammont ta' xogħol li hemm enormi. U dana mhux għax qed jaħdmu inqas jew inkellax iktar ħanuża l-kelma l-isbek kollu li għaż-żinin, dana l-ammont ta' xogħol li dieħel jiena nafa li impoġġi fuq il-Kummissjoni tal-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja, il-figuri narawhom, il-litigazzjoni kibret, l-oqsma kibru iktar, u jekk hemm il-darba wieħed jgħid imbagħad kemm jaħtru mħalfin u maġistrati, imma l-ammont ta' xogħol li dieħel trid taraħ ukoll. Fuq l-isfreġġju ambjentali li seħħ f'diversi żoni madwar pajjiżna, il-President wera tħassib kbir li bil-bini sfrenat qed inkerħu d-dera ta' pajjiżna. Ma nirriskjaw li pajjiżna qed inkerħuh bl-iżvilupp esaġerat li tisir. Jiena konċernat fuq u għatta kemm il-darba, speċjalment kont mhux appell mhux darba u tnejn apparti anke qabel sir President u anki mod partikolari għawdex li fiċ-ċokon l-isfreġġju jidher iktar. Għaldaqstant George Vella qal li liġi tal-kannabis kidditu iżda spiċċa jiffirma hekk kif irrikonoxxa li xorta hawn eluf ta' persuni li kienu qed jagħmlu użu mill-kannabis iżda hu minn dejjem kien ċar li l-kannabis tikkawża ħsara mentali kbira. Dikka xi ħaġa li kiddit ukoll. U kont minn tal-ewwel li tkellimt kontra l-kannabis. U għadni kontra l-kannabis. Jien meta ġejt faċċat bil-liġi biex niffirma, kont konvint, u għadni konvint sal-lum, illi l-istat ta' fatt kien dak li kien, li kellek 20 ta' eluf ta' nisi pejpu. U kont nħossa ġofija li żagħżugħ l-inqamat bifrit ħaxixa m'għandux imur jagħmel sitt xhur. Għax ħroġ qar milli kien. Meta mistoqsi dwar il-gwerra fil-medda ta' Gaza, l-President b'mod immedjat ikkundanna l-azzjonijiet taż-żewġ naħat hekk kif din il-gwerra waslet għal qtil ta' tfal u trabi innoċenti. Hawnhekk wast qar li l-paċi qatt mhux se tintlaħaq jekk ma jkunux garantiti d-drittijiet ta' dawk kollha involuti. Il-paċi però mhix se tintlaħaq jekk hemm il-darba id-drittijiet tagħhom mhux ħajjatuhomhom b'xi mod jew ieħor. Giulia Falzon, Alnet News.